Se jħalli legat li wettaq dak li wiegħed lill-poplu, mhux biss fl-ewwel mandat tiegħu imma anke fit-tieni. Kliem id-direttur tal-Akkademja Mediterranja dwar l-istudji diplomatiċi Stephen Callye brabta mal-legat li se jħalli warajh il-President Barack Obama. Il-mandat tiegħu illi l-ewwel qed jiffoka fuq policies domestiċi. U rnexxielu jagħmilhom fis-sens li jiffoka hawn min jikkritika li jiffoka żejjed fuq id-domestic policy tal-Istati Uniti. Imma hekk wiet u hekk għamel. U wkoll fil-politika barranija tal-Istati Uniti li ma jingaġġax bħalma kien il-President ta' qablu George W. Bush. Biex inkunu aktar ċari, illi speċjalment fejn kienu involuti l-aktar żewġ gwerer illi kienu kbar fil-relazzjonijiet internazzjonali minn meta spiċċat il-gwerra birda sew fl-Afganistan kif ukoll fl-Iraq. 8 snin ta' amministrazzjoni Obama li se jibqgħu mfakra għal kif irnexxielu jagħti nifs ġdid lill-ekonomija Amerikana li wiret waqt li kienet għaddejja minn riċessjoni l-akbar waħda minn qabel it-tieni gwerra dinjija law. Dan irnexxielu jikkalma mhux biss l-ekonomija tal-Istati Uniti imma by extension anka is-swieq internazzjonali. Jiġifieri m'għandi ebda dubju illi l-istorja ħatħares lejn it-track record lejn il-legat ta' Barack Obama minn dik il-perspettiva bħala suċċess. Jekk mill-lat domestiku Obama kellu suċċess partikolarment biex ġab fuq saqajja l-ekonomija, mill-lat ta' politika barranija Stephen Callye jgħid li l-istorja hi differenti. Kien taħt l-amministrazzjoni Obama li l-politika barranija tal-Istati Uniti kienet pjuttost passiva, b'konsegwenza li ngħixu f'xenarju instabbli li żdied tul it-8 snin ta' Obama bħala President. Sew fil-każ tal-Afganistan, kif ukoll fl-Iraq, imma biex inkunu aktar ċari fil-Lvant Nofsani, għandna ħafna aktar instabilità milli kien hemm meta Barack Obama sar President minn snin ilu. Alla volja kellna l-Arab Spring, kellna r-rivoluzzjonijiet fil-pajjiżi ġirien tagħna ta' Malta, sew fl-Eġittu, kif ukoll fit-Tunizija, kif ukoll fil-Libja. Kulħadd jaf illi l-instabilità żdiedet fl-aħħar 8 snin mhux naqset. U trid jew ma tridx deċiżjonijiet li ħa Barack Obama u l-administration tiegħu wkoll. Fl-istess waqt kien taħt amministrazzjoni Obama li nqatel Osama bin Laden li ntlaħaq ftehim nukleari mal-Iran u kienu l-ewwel President li żar Kuba. Fuq kollox, qatt irid jgħaddi żmien biex wieħed jifhem aħjar l-effett tal-era Obama u x'fissret it-tmexxija tal-ewwel President Afro-Amerikan.